L-inkompetenza tal-Partit Nazzjonalista kull ma jmur qed tkompli toħroġ fil-beraħ, mhux biss bil-politika li jwassal, iżda anke bil-prestazzjonijiet tal-membri parlamentari tiegħu waqt id-dibattiti televiżivi. Dan derċan fl-aħħar dibattitu li xandar fuq l-Istazzjon Nazzjonali fil-programm Popolin. Fil-fatt waqt li kien qed jiddibatti ma' segretarju parlamentari Endi Ellul, id-deputat nazzjonalista Justin Xkembri li bi professjoni u għalliem u eżaminatur inqabad bin-noti miktubin fuq waħda mill-pali ta' jdeh. Dan biex waqt li jkun qed jagħmel l-argumentazzjoni tiegħu ikun jista' jirrikorri għalihom mingħajr il-bżonn li jiftakar dettalji importanti dwar il-materja li kien se jitratta. Kienu bosta li rimarkaw anke fuq il-medja soċjali kif bosta drabi tul id-dibattitu Xkembri jidher jiftaħ idu xellugija u jħares lejn il-pala ta' jdeh biex jaqra dak li kien hemm miktub. U ngħidu għax aħna bħala gvern qegħdin nagħmlu l-massimu. Li anke waqt dibattiti importanti mhux biss irrikorra għan-noti għax ma jiftakarx il-bażiku jew saħansitra ma jafx argumenta l-punti tiegħu bla ma jkollu għajnuna. L-azzjoni ta' Xkembri tirrifletti qar fuqu bħala għalliem u l-eżempju għall-istudenti kollha. Dan id-dettall tul id-dibattitu kompla jitfadawl fuq in-nuqqas ta' kompetenza fil-Partit Nazzjonalista u l-kellima tiegħu. Mera ta' dan kien ukoll id-dibattitu li kellu Bernard Grech mal-Prim Ministru Roberta Bela ftit ta' xurilu u li matulu il-kap tal-Oppożizzjoni wkoll spikka li f'sija u kwart m'għamel xejn li qalleb fil-karti biex jibni l-argumenti tiegħu. Minn barra hekk l-episodju ta' Justin Xkembri kompla jżid ma' oħrajn riċenti li jiġdu l-inkompetenza tal-Partit Nazzjonalista biex iwassal il-politika tiegħu. Ew li nifosthom kien hemm il-pre-budget document tal-istess partit li ġie likjat lil Partit Laburista minn persuni fih dan id-dar ċentrali stess u li fih ħareġ kif il-Partit Nazzjonalista ma rnexxilux għal darba oħra jalaq dokument tant importanti bil-pożizzjoni tiegħu qabel il-budget. Tant li lanqas biss ħareġ dan id-dokument għal konsum pubbliku. Ftit tal-jemilu barra l-Parlament kompli toħroġ ukoll l-iskumdità tad-deputati nazzjonalisti propju dwar dan. Intom fil-pre-budget document tagħkom ġie likjat. Pre-budget document? Tal-Partit Nazzjonalista. Ma kienx pre-budget document. Fil-pre-budget document li ġie likjat mill-Partit Laburista intqal kif il-Partit Nazzjonalista ħajkun qed iwaffqu l-kredit tal-Airbnb. Xi tgħidli fuq dan? Hawnhekk miktub. Iva mela. Tista' taraħħa hawnhekk. X'hemm Limit on rental days. Establish a maximum number of days a property can be rented out per year to limit the impact on local neighborhoods. Sewa, xi tfisser? Għandkom verżjoni mhux ħażina ta' Neħejtu għatakom dil-miżura. M'għandix għalfejn nintik risposta, m'għandix għalfejn.